Ir-ras tal-fidda hija komposta minn 118 il-pannella tal-fidda. Kull pannella għandha 3 imbiċċa tal-fidda ġo fiha. Inħadmet fuq forma ta' ras ta' daqs realistiku, imma ta' resin. Ir-ras hija biċċa filugranu li mhux simmetrika, allura l-ammont ta' xogħol fuqha kien ikbar. Wara li nħadmet nofsa, kien meħtieġ li tinkiser kważi nofs il-forma biex tkun tista' tinbena in-nofs l-ieħor. Kollox ħadet 4 xhur biex titlesta, xahar minnhom ġi użat fuq pjanar u tattika tax-xogħol li kien ser jiġi użat.